Fil-qorti beda jinstema' każ ta' frodi li jlaħħaq is-755,000 euro. Raġel ta' 45 sena qiegħed ikun akkużat li froda numru ta' kumpaniji wara li allegatament wedhom li bil-kuntatti li għandu mal-Ministeru ta' Ostingat seta' jrebħilhom kuntratti fi Smart City. F'każ minnhom l-akkużat mill-imsida li jiddikjara li huwa mingħajr impjieg ibbukkja lukanda sħiħa għal żjara ta' uffiċjali Ċiniżi li fil-fatt qatt ma waslet. Allegatament huwa froda wkoll kumpanija tal-assigurazzjoni. F'Lulju li għadda l-istess raġel kien akkużat li froda żewġ negozjanti is-somma ta' aktar minn 50,000 euro, meta allegatament wedhom kuntratti grazzi għal ħabib tiegħu Emanuel Delija, il-kap tas-segretarjat ta' Ostingat. L-akkużat allegatament qallhom li jista' jiġbed ftit mill-ispaga u jrebħilhom it-tenders għal proġett ta' Smart City. Ir-raġel wieġeb mhux ħati ta' dawn l-akkużi u ngħata l-libertà proviżorja mill-qorti.